Aħna nwedu li se nkomplu nagħtu l-appoġġ tagħna lil skejjel u residenzi bħal St. Patrick li jagħtu għajnuna fejjieda lil żgħażagħ li jkollhom numru ta' diffikultajiet sabiex jgħixu l-ħajja bl-aktar mod diċenti. Eksos tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta tnejn filgħodu żar ir-residenza u anke l-iskola sekondarja tas-Salesjani f'Taslima. Ġejna ġewwa St. Patrick fejn naraw il-ħidma fejjieda tas-Salesjani ta' Don Bosco illi jagħtu kontribut siewi lis-soċjetà Maltija u Awxija kollha. Żorna l-iskola wkoll anke r-residenzi fejn qed jgħinu ħafna żgħażagħ illi jaffaċċjaw ċertu diffikultajiet soċjali u jibdew jgħixu ħajja normali u ħajja diċenti u jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu l-ħajja normali bħal ħaddieħor. Ovvjament riżorsi hemm bżonn aktar, tkellimt mal-management hawnhekk ukoll kollha qaluli illi riżorsi hija sfida kbira. Il-fatt li jibqgħu jiddependu anke fuq il-kuntratt kull 3 snin li ma tagħtix ċans li jaħsbu fit-tul hija wkoll sfida li jaffaċċjaw għalhekk jiena tajt widen għal dawn l-isfidi biex ġara darba nkunu fil-gvern naraw kif nistgħu nkunu aktar ta' appoġġ għal dawn il-persuni. Alex Borg spjega illi permezz ta' residenzi u skejjel bħal dawn huwa possibbli li jitfalu żgħażagħ Maltin u Awċin ikomplu jgħixu ħajja diċenti minkejja d-diffikultajiet li jaffaċċjaw. Fejn spjega wkoll li pajjiżna għandu jaħdem sabiex jelimina l-istigma li ddur ma' residenzi bħal dawn fil-waqt li tingħata wkoll għajnuna fejjieda għal dawn iż-żgħażagħ. L-istigma hija realtà però m'għandix tkun parti mis-soċjetà tagħna għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiena gburi b'dawn iż-żgħażagħ li jfittxu l-għajnuna biex ikomplu jistgħu jgħixu ħajja komda, ħajja deċenti u jkomplu jistgħu jkunu parti inklusiva mis-soċjetà Maltija u għalhekk nirringrazzja l-ħidma fejjieda li qed jagħmlu dawn is-Salesjani biex dawn in-nies jagħtuhom opportunità oħra għal ħajja deċenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien milquh mill-amministrazzjoni li spjegawlu kif attwalment huma 17 ir-residenti li jgħixu f'St. Patrick fil-waqt li ħafna subin oħra jattendu l-iskola sekondarja. Fir-residenza, is-subin jibdew mill-età ta' 10 snin sal-età ta' 18-il sena fejn jingħataw l-għajnuna meħtieġa kemm psikoloġika u anke emozjonali fil-waqt li jitalmu wkoll jaslu l-ħwejjeġ, isajru u anke jkollhom ċans li jmorru jaħdmu jgawdu l-ħin liberu tagħhom mal-ħbib tagħhom. Fl-iskola, is-subien għandhom l-opportunità li jitalmu numru ta' suġġetti fosthom l-applied media u anke l-health and social care, apparti s-suġġetti tradizzjonali. Hawn iż-żgħażagħ fil-waqt li qed ikomplu bil-mixja edukattiva tagħhom jirċievu wkoll l-għajnuna kollha li jkollhom bżonn. Iż-żgħażagħ tar-residenza u anke tal-iskola jkunu referuti għal St. Patrick permezz ta' social worker. Hemmhekk huma jingħataw l-għajnuna kollha li jkollhom bżonn sabiex ikomplu jgħixu ħajja ta' kwalità. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għal din iż-żjara kien hemm ix-Shadow Ministers Ivan Bartolo u Albert Buttigieg flimkien mal-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Norma Camilleri. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu ċans ukoll li jżur lis-sorrijiet tal-Ursolini fl-istess lokalità.